Iktar minn 24 siegħa wara li t-torċa żvelata l-ewwel darba li qabel l-elezzjoni ġenerali l-kap nazzjonalista Simon Busuttil iltaqa' ma' Joe Gaffarena, l-istess Busuttil irreaġixxa għall-ewwel darba. Huwa għamel dan billi fetaħ libell lill-istess gazzetta u lil One News li l-ħadd irrapporta dak li ħareġ mit-torċa. Skont l-istqarrija ta' Simon Busuttil, l-artiklu tat-torċa huwa gidba mill-bidu sal-aħħar u ma fih ebda nitfa ta' verità. Għalkemm żewġ paragrafi biss wara, Busuttil ikkonferma li ltaqa' ma' Gaffarena. Jien gburi li l-Gaffarena kelli l-kuraġġ ngħidlu le meta ltqajt miegħu qabel l-aħħar elezzjoni, għal Simon Busuttil f'sentenza fejn ikkonferma l-laqgħa li kienet il-bażi tal-artiklu tat-torċa. It-torċa rrappurtat ukoll li l-Gaffarena Busuttil qallu le għax dan tal-aħħar ma setax jaqdih b'dokumenti marbuta mal-każ tad-Dajwu u John Dalli li jmur lura għas snin disejn. Dokumenti li skont ir-rapport tat-torċa Simon Busuttil emmen li seta' jiksibhom mingħand Gaffarena. F'reazzjoni għal din l-aħbar l-aġent editur tat-torċa Joseph Caruana qal li dak kollu li ġie ppubblikat fl-istorja huwa bbażat fuq tarif affidabbli qrib il-Partit Nazzjonalista. Għal-ġid tad-demokrazija u għax aħna nemmnu fid-dritt tal-poplu li jkun marraf b'dak kollu ta' interess pubbliku, aħna wkoll irridu li toħroġ il-verità li jidher li ħafna minnha għadha mistura. Żied jgħid Joseph Caruana li żamm mal-istorja li ppubblika. Intant fl-istess ħin li Busuttil qal li l-artiklu kien invenzjoni mill-bidu sal-aħħar, ma' One News Michael Fenek Adam ikkonferma wkoll l-aħbar tat-torċa li f'Ġunju li għadda biss Joe Gaffarena għadda mal-1500 € lill-Partit Nazzjonalista f'riklami. Jiena nista' ngħidlek ħanaġa nikkonferma l-istorja li kien fuq it-torċa l-bira illi Joe Gaffarena ta' 1500 f'riklami f'Marzu li għadda lil Frank Sajla għal programm tiegħu iswed fuq l-abjad li huwa qiegħed jmixtri minn Dr. Frank Sajla. Il-Partit Laburista wkoll irreaġixxa u qal li wara li l-ħadd filgħodu Simon Busuttil għamel nofsija jgħajjer lil kulħadd mingħajr ma spjega xejn, issa dara l-libelli. Dan fl-istess ħin li reġa' ma spjega xejn minkejja li jidher li hemm verżjonijiet konfliġġenti bejn dak li qed jgħidu u dak li qed jgħid ħadd ieħor li kien f'dik il-laqgħa. Il-Partit Laburista qal li dan il-każ ifakkarna fuq kif Simon Busuttil l-ewwel ċaħat li ltaqa' mal-whistleblower dwar il-każ ta' Giovanna De Bono biex imbagħad il-whistleblower kixfu. Fejn irriżulta li mhux tal-li ltaqgħu ġewwa d-dar ċentrali, iżda tal-li l-kap tal-Oppożizzjoni minflok batu għand il-Pulizija qallu li ma messux kompla x-xogħol la darba kien jaf li l-Partit Nazzjonalista kien se jitlef l-elezzjoni ġenerali. Min jitfel ħmiġ se jsibu wara bibu, temm jgħid il-Partit Laburista.